Koppja li 20 sena ilu għaddiet minn momenti diffiċli tkellmet ma' Times of Malta, kif id-dibattitu dwar emenda li ressa il-gvern biex tkun imħarsa s-saħħa tal-mara fakkarhom f'dak li għaddew minnu. Madwar 20 sena ilu il-mara kienet ila. It-tarbija xtaquwa iżda komplikazzjonijiet mediċi waslu biex il-ġinekologu tal-mara jagħtiha parir li tmur Londra u temmit qala hemmhekk. Dik kienet esperjenza diffiċli li ma nsew qatt, iżda kienet ukoll esperjenza li qatt ma tkellmu dwarha. Sakemm ftit tal-jimilu realizzaw li l-ġinekologu li batom Londra iffirma dokument kontra l-emenda li ressa il-gvern. Emenda biex f'każ ta' komplikazzjoni medika li tista' tipperikola l-ħajja tal-mara jew tpoġġila saħħitha f'periklu gravi, it-tabib u l-om ma jaffaċċjawx ir-riskju ta' ħabs jekk il-professjonist jaġixxi biex tkun salvata il-ħajja tal-om. Ħassejtni traduta, qalet il-mara. Saħqet li kienet ixxukjata li xħasbet li tabib tagħhom se jkun qed jappoġġja. Mill-investigazzjoni ta' Times of Malta jirriżulta li dan mhux l-uniku tabib li firma dokument, anke jekk fil-privat jagħmel kontra dak li firma lih. Sansitra Times tajt li rat provi iswed fuq l-abjad li jiġdu dan. Il-mara tajt li fi żmien li kellha bżonn il-kura, it-tabib tagħha ħaħsibha sew u għalhekk illum ma tistax tifhem kif ġabruħu hekk. Il-ġinekologu kien ikkuntattjat mit-Times of Malta u ta' verżjoni fejn qal li hu kien jagħti dan il-parir jekk jara li koppja kienet se tagħmel abort f'post mhux sigur. Iżda l-koppja involuta żiedet ma' Times of Malta li dan mhux minnu u kienu li rranġalhom igwidhom u ħadilhom ħsieb kollox. Xi ħaġa li jidher li dejjem apprezzaw u rabja li pubblikament issa qed jgħid xi ħaġa oħra. Il-weġa tmur lil minn hekk. Li tara persuni jiġġudikawni sbħali jgħidu li ma jinteressanix mill-wilt li ma twelidx, kompli tajt il-mara li fisret kif minn m'għaddix minn dak li għadditi ma jistax jgħid xi ġifieri. U issa nħossni tlifti tabib tiegħi wkoll, temmet tajt, b'referenza l mod kif issa dan iffirma pubblikament kontra dak li għamel magħhom. It-tabib li jismu ma semmix mill-gazzetta qal li darb'oħra meta mara tmur għandu f'din is-sitwazzjoni se jispiċċa jsabtilha l-bib f'wiċċha għaliex imbagħad tintuża kontrih. Din mhix l-ewwel darba li ħareġ fid-der kif persuni li opponew l-emenda pubblikament fil-privat ħadmu prattiċi li sansitra jmorru lil mill-każi rari li l-emenda tal-gvern ibiss maħsuba lihom. Każi fejn il-ħajja tal-om tkun fil-periklu jew saħħitha medda b'mod gravi.